Laqdiet volontarji u dawk mhux governattivi u li jixtiequ jwettqu proġetti li jgħinuhom fil-funzjoni soċjali tagħhom jistgħu japplikaw għal fondi Ewropej mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali sal-aħħar ta' April ta' din is-sena. Dan il-fond huwa maħsub partikolarment għal proġetti ta' infrastruttura soċjali. Dan tħabbar waqt żjara li għamel id-Deputat Prim Ministru Chris Fern fil-binja tal-Fondazzjoni Caritas fil-Bla tal-Bajda li saret b'assistenza ta' 2.8 miljun euro, fondi Ewropej miksuba minn sejħa simili fil-passat. Id-Deputat Prim Ministru ħeġġeġ lil din il-fondazzjoni u oħrajn sabiex ikomplu jagħmlu użu minn dawn il-fondi hekk kif hemm madwar 6 miljun euro disponibbli għal dawn l-inizjattivi. Huwa spjega kif laqdiet li jixtiequ jaċċessaw dawn il-fondi għandhom jagħmlu kuntatt mal-Uffiċċju tas-Servizzi Ewropej f'Malta. L-użu tal-fondi Ewropej ivari ħafna minn sejħa l-oħra, imma wkoll jinkludi sejħiet li għandhom x'jaqsmu mal-qasam soċjali. Bħalissa hemm sejħa miftuħa għal fond ta' 6 miljun euro li għaqdiet volontarji għaqdiet mhux governattivi, speċjalment dawk li jaħdmu foqsma li jmissu mas-saħħa u mad-diżabilità jistgħu jkunu eligibbli li japplikaw għalih. Huwa fond msejjaħ Social Infrastructure Fund fejn għaqdiet mhux governattivi jistgħu jagħmlu xi improvements fil-binjiet tagħhom biex ikunu jistgħu jaqdu l-funzjoni soċjali tagħhom aħjar. Id-direttur tal-Fondazzjoni Caritas St. Nigaz qal kif dawn il-fondi kienu kruċjali sabiex issir ir-rinnovazzjoni kif ukoll il-bini tal-Caritas Community Center li ma' ċentru s-sena li għaddiet offra servizzi lil madwar 700 persuna b'diffikultà ta' dipendenza lil 500 qarib ta' dawn il-persuni kif ukoll il 800 persuna oħra bi problemi soċjali varji. Fondi Ewropej kienu kruċjali biex stajna nirrinnovaw u jinbena dan il-post Caritas Community Center li qed jagħti servizz nazzjonali prattikament. Għal iżjed informazzjoni wieħed jista' jċempel lill-SEM fuq 2779 7300 jew jibgħat email fuq info.sem@gov.mt.